Sera ta' tajba jinn nsab lessa biex minna uftitiħor nirwassal il-trasmissjoni tal-lejla ta' Primetime u minna uftitiħor kol serjina għatmija il-mistiden tal-lejla l-onorevoli Silvio Schembri, uħet mill-liżar membri parlamentari fil-kabinet Malti ma' onorevoli Schembri serjina nitkelmu dwar l-interess politiku tijaw minn meta beda, serjina nitkelmu dwar il-żozija tijaw għaxnaf li kien kem xejr bellus fil-żozija tijaw u għanna storja na' ħelwa għax apparentement meta kien qiegħed il-Junior College spiċċa għatta ftitħin mhux ħażin. Lassa tal-pulizija, ovvjament se jirin nitkellmu dwar il-familja tiegħu, l-Onorevoli Schembri huwa missier għandu żewġ titfal, se jirin kun saqsih jekk ikollu xi ġeħta ras, jekk it-tfal tiegħu jsiru żgħażagħ kif kien żgħażuħu, però fuq kollox żgur li se jirin nitkellmu dwar il-ħidma hekk tajba li qiegħed jagħmel u x'vera fir-rwol tiegħu. Niltaqgħu mal-Onorevoli Schembri minn hawn ftit ieħor, ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami po' hemmhekk. Is-sera ta' tajba nilqakom għall-edizzjoni tal-lejla ta' Primetime illum il-11 jum ta' April. Id-disa mistieden tiegħi għax-xahar ta' April huwa wieħed mill-iżgħar membri parlamentari fil-Kabinet Malti. Nilqa' ħdejha lill-Onorevoli Silvio Schembri. Nsellimlek. Sellimlek kif aħna. Is-sera ta' tajba. Tista' takkomoda ruħek isma' bdejtlek bid-diska tal-jutu jien. Għax għalija waħdek mid-disk l-iktar li tieni motivazzjoni. Sabiħ ħafna, ovvjament, hija diska sabiħa u l-jutu naħseb mhux diska biss għandhom ħafna diski li huma żbir. Il-mużika tbiddillek il-burdata? Le, naħseb il-mużika toġobni ħafna. Però m'inhiex naħseb persuna li nsegwija ħafna. Imma minn dak it-tip li qed tkun qed taħdem eżempju l-offiċċju, trid il-kwieti jew bnaqa' mużika hekk fil-background aħjar? Le, le, meta tnaħdem jiena silenzju perfett. Anke. Kwiet, kwiet. Ħin tal-mużika, ħin tal-mużika, forsi du pjaċir. U ma nifhimx kif hawn min biex jaħdem bil-forsi ta' il-mużika eżempju. Għandi nix mill-offiċċju, għandi nix mill-offiċċju nismagħhom il-mużika tagħhom li jaħdmu hekk. Imma jimmiġ dik it-tip ta' persuna. Jien kwiet irrid ukoll. Onorevoli, għandi bżonn ftit dettalji naqa' protokoll ta' għandna hekk kolli bżonn nirreġistrak. Isem ukoll jom? Silvio Schembri. Silvio Schembri. Għadna naqra old school bit-typewriter. Fejn inti data ta' twelit? 21st May 85. Iġveri x-xar iddieħel ser tagħlaq 34. Ekku. Dal-waqt il-ħakni. Pa ma qatt ma ħanilek, serra ħrasi. Użgur, fejn inti mwielet? Mwielet il-pjeta. Mwielet il-pjeta. Residenti. Ħalluqa. Ħalluqa. Professjoni. Ekonomista. Ekonomista. Silvio, l-interess politiku, hekk minn meta kont tfal kien hemm? Le, anzi, jiena fil-verità għandi familjari wkoll fil-politika u il-politika tirrikjedi ħafna sagrifiċċju speċjalment fil-ħin li tiddedika għall-politika. U allura pjuttost qatt ma kelli l-interess li nidħol daqshekk attiv fil-politika. Mbagħad kif beda kollox? X'ġara? Le, naħseb jiena il-turnaround kienet meta kont Junior College u dak iż-żmien li tkun assoċjat mal-Partit Laburista kienet xi ħaġa li forsi kienet ta' klassi differenti. U rrid nagħti messaġġ li isma, tista' tirnexxi xorta fl-iskola, minn fl-iskola kont tajjeb dak iż-żmien xorta. U allura rrid nagħti messaġġ li minkejja tkun tissapportja ċertu parti xorta tista' tirnexxi. U kien dak iż-żmien li naqgħet kienet fl-aqda studentesska Pals, bdejna l-elezzjonijiet. Dak iż-żmien kontu grupp tajjeb hekk il-Pals, ovvjament dejjem ikun grupp tajjeb, però dik il-klikka tas-sena tiegħek kontu inti Aleander Balzan li kien imexxi il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Wan, Max, Sintku ta' Taġbiex. Min kien l-iktar studjus minnkom? Naħseb Aleander l-iktar li kien fil-fatt hekk għall-kariga li kien jokkupa, kien iktar persuna li jaħdem wara l-kwinti, għadu salmu l-ġurnata, persuna jaħdem ħafna wara l-kwinti. L-iktar wieħed imqareb minn kien dak iż-żmien? Naħseb jiena nieħu trofi hemm. Inti tieħed kontribellu sex żagħżugħ. Ejja, kontribellu. Però naħseb dak iż-żmien kienet utli li jkun hemm xi ħadd ribellu anke għal fatt li biex stajna nġibu l quddiem ċertu affarijiet unpoġġu fuq l-aġenda tal-pajjiż. Li tkun fl-oppożizzjoni rrid tkun hemm xi ħadd li jkun ribellu sa. Li kollok naqra ekku xi vera stamina. L-ikbar l-iktar ħaġa ta' ribellioni li għamilt jew li għadha tissemma sal-lum. Li naħseb dak iż-żmien fil-verità għamilna ħafna affarijiet ta' ribellioni. Ġi niftakar b'mod partikolari konna għamilna protesta dak iż-żmien kien hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Grazzi. Cheers. Saħħa. Thanks. Kien iddeċida li kien juħajol l-eżamijiet tal-Metsek u konna
ftehemna biex nagħmlu protesta bħala studenti. U niftakar inti biex tagħmel protesta tmur tapplika l-permess tal-pulizija. Però dejjem kont naħseb li jisma' jekk inti ħajkun hemm il-pulizija allura l-istudenti mhux ħajpparteċipaw mhux ħajibżgħu. Nafru xi ftehtu. Alla li kont għamilta dak iż-żmien l-idea ġenjali ħanejdu hekk kienet li ninformaw il-pulizija li ħanagħmlu l-protesta l-ħamis, marru l-ħamis imbagħad il-protesta minni għall-ġimgħa. U allura għal da xejn konfużjoni mhux ħażin hux hekk, iżvir il-pulizija ġew wara mbagħad il-protesta kienet għaddejja, traffiku, hemmhekk l-imsida kieku ċentru, l-karozzi baqgħu niftakar sa isfel u ġamja traffiku wkoll. Il-pulizija mbagħad ġew ovvjament ifittxuni kelli niftakar sħabi. Kienu ma' Ring Road kollu u allura jkun ġejjin pulizija minna ħajċemplu l-isma ġejjin minn hemmhekk. U wara li qadna nduru ftit insomma mbagħad morna nti l-pulizija tilhom. Kontu qed tfittxuni? Tfittxuni, tfittxuni. Kont laj daqtejn hemmhekk fuq widnejja daqtejn għajmin. L-espressjoni. L-espressjoni ħanejtu hekk. U kelli nagħmel ftit viżita allura mbagħad hemmhekk lassa u żammewni ftit hemmhekk. Daqra l-fresk. Fattewi li ftit mbagħad uxek. Silvio, inti li inti missier illum il-ġurnata. Jekk it-tfal tiegħek żgħażagħ ikunu kif kont żgħażugħ int qed ikun ġaħta ras? Li ħanejdu kien naħseb għex tiż-żoża tiegħi, għex tit-tfulija tiegħi, però fil-verità ma naħsibx li li kont ta' xi inkwiet partikolari. Ġifieri naħseb jiena morrajt li tkun imqarqaċ jien ma ddejqniex ħanejdu hekk li ma naħsibx li fil-verità mbattajt xi inkwiet ta' barra minnhom. Il-kbir kemm għandu żmien? Issa l-kbir ħajjaq 5. U żgħira? Żgħira dik fal qed tu. Normalment jgħidu li żgħira tkun iktar arba mill-kbira, veru jew le? Nikkonferma kompletament, anzi miskin il-kbir. Vera miskin, għaliex diġa literalment kważi s-sawtu t-tifla u vera jihu paċenzja ħafna ħafna. Iżom kalm, iżom kalm. Ejba, u fissat fuq u iktar iktar. Silvio, ta' kull fil-ħodu twassal it-tifel l-iskola għent? Jena bil-politika ma tantx ikolli sfortunatament ħin li nista' niddedika ħafna, u allura nipprova nżomm il-ħin ta' fil-ħodu li mwassal it-tifel l-iskola mhux qattaw ftit ħin, jiġifieri. Jiena l-mara tkun iktar kmieni minni għax tmur għax-xogħol. U allura nuża dak il-ħin biex nbiddillu u nieħdu mbagħad l-iskola. Ftit ta' ġranet ilu waqt li kontu fi triqa l-iskola rrealizzajt li għadu bil-piġama. Iva. Din hija xi ħaġa li dak titħak xiet tad-daħk fil-verità, imma jien kifetlek fil-ħodu nqum nbiddillu li ovvjament il-mara ċempel li tfakkarni f'diku fl-oħra xi fil-ħodu nqum mill-ewwel fokat se nagħmel ix-xogħol allura. Tipprepara lek to-do list smajt jiena wkoll fil-ħodu. Tagħmel li karta li tagħmel tista' tagħmel hekk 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 fuq ġieħdej is-sodda. U mbagħad fil-ħodu ċempel li dik għamilta u darba fost oħrajn di t-tifel miex jien qed nieħdu l-iskola u fil-karozza jien dak il-ħin kont għaddej bl-emails is-solt u l-mobile u hekk. U da sejr dada, wara ma nafx kemm id-darba, tli għaw, tell me, għalli, bad dada, why are you taking me to school in my PJs? Inħares, li għahna li għadu bil-pijama. Il-mara xqaltlek betettela. Il-mara kbettela, ovvjament, maħadidix bikbira għan jidu għakax fil-ħodu taf kemm nkun jgħet għal jenat fuq l-affarijiet tax-xogħol. Però ovvjament un battit ħaku, ġifieri t-tifel għadu jfakkari li sallu. U mis probabli tiktibilek fuq it-to-do list. Tagħmel ċirku ħamra, tinsiex biddillu l-piġama. Silvio, la jalqu 16-il sena tfal tibatom jagħmlu summer job. Le, żgur definitely. Le, jiena ħamdaw, l-onet jiena ġej minn familja tifel tal-ħaddim. Ġifina għajra, ix-xogħol nħobbu ħafna bħajt naħdem. U jiena kont imrobbi familja li għalkemm kienu jtuni dak li rrid fejn jidħol edukazzjoni u kollox l-affarijiet li rrid personali jien dejjem rrid naħdem għalihom jien. Jiġifieri ta' żgħira kont naħdem ta' mistieqs baħ xi 15 years mill-ewwel kont ġab bdejt b'summer job u jekk eżempju rrid naf rrid nixtri xi PlayStation jew xi logħba rrid tinġemma li jiena u nixtriha. Dik hija l-kultura li trabbejt fiha. Naħseb hija l-kultura l-istess li bis-saħħa tek stajt nimxi l qudiem ġifieri kemm fil-politika kemm fix-xogħol jiena dejjem bdejt mill-istadju ta' taħt u titla tarġa. U naħseb fil-verità l-iktar esperjenza li kelli tax-xogħol li tgħallimt minnha huma l-esperjenzi meta ħdimt jobs bħal waiter, jobs bħal barman, jobs bħal pool boy. Hemmhekk stajt nitgħallem ħafna l-iżbalji li kont nara li jagħmlu superjuri tiegħi dak iż-żmien li ma nagħmilhomx jien
ovvjament ma' ċertu ħaddiema. U xogħol ukoll jimmatura kux vera, għax ovvjament tibda tagħmilha ma' nies, eċetera. Silvia, wieħed mill-artikli li iktar laqtuni dwarek kien artiklu dwar kumment li jagħmel imprenditur tal-cryptocurrency, dwar il-mod ta' kif iltqajt miegħu, inti kif ukoll il-passjoni, kif ukoll il-grinta li għandek lejn ix-xogħol. Qed nirreferi għal kummenti li għadda Cheng Pen żgħu dwar Malta u dwarek. Champagne Zawwa il-moħ wara l-ikbar kumpanija fid-dinja fejt tħoll exchanges u cryptocurrencies. Palma nafu aħna dal-ħar sena nofs konna t-naħnu fuq politika ġdida fejt tħoll blockchain, cryptocurrencies, etc. U allura brit naħdem fuq strateġija li qed tisma biex aħna nirnexxu f'din id-dinja li ma bdejniex aħna ma kontix minn ta' quddiem dak iż-żmien, irrid nara kif inġib ġewwa pajjiżna l-ikbar kumpanija fid-dinja. Mhix faċli li din il-gżira tipprova tagħmilha. Imma qajt insegwi lill-persuna nibatlu kollox u darba fost l-oħrajn kien kien segwa xi kummenti li għamilt xi konferenza u qalli isma' jaħan nkun qiegħed fl-Ewropa qalli nista' nieqaf għall-ġurnata u kien is-sibt dakinhar. Qlu mhux problema, qlu niġu niltaqgħu qalli bad it's a Saturday. Qlu no problema, niltaqgħu anyway. U iltqajna u spjegajtlu insomma x'qed nagħmlu ma nagħmlux. Ħadna drink casual il-belt ukoll. U kien apprezza ħafna l-fatt li kollok inti persuna fl-eżekuttiv, f'ministru u segretarju parlamentari jiġi iltaqa' miegħek u tkun ġurnata tas-sibt li tiltaqa' miegħu u tispjega u rad dik id-dedikazzjoni li hemm għall-pajjiż. Kien imbagħad ftit jiem wara li ħabbar li ħajkun qed imexxi l-operat tiegħu l-headquarters ġewwa pajjiżna. Minn dakinhar lew imbagħad meta inti kollok l-ikbar kumpanija tad-dinja li tagħmel statement bħal dak. Għazlet il-ovvjament, tifimni, u relocation, mux sempliċement għazlet, ġidan għal-ħaddiema tiegħu, isma' aħna ħammorru naħdmu ġo dak il-pajjiż. Fejn tara l-Malta hekk fil-futur, fejn tixtieq tasal b'Malta? Jien naħseb Malta għandha potenzjal kbir. Ġifieri naħseb f'dawn l-aħħar 4-5 snin mod partikolari rajna tibdil kbir f'dal pajjiż. Però xorta nemmen li dan għadu verament il-bidu. Ġifieri l-potenzjal li għandna bħala pajjiż huwa wieħed enormi. Speċjalment fejn tidħol l-aspett finanzjaru, l-ekonomija tal-finanzi u l-aspett tal-ekonomija diġitali. U allura qed naraw kif qed naħdmu fuq industri ġodda, semmejna s-settur tal-blockchain, qed naħdmu fuq l-artificial intelligence, ħankunu dal-waqt qed niedu strateġija nazzjonali f'dak is-sens. Għandna setturi oħra wkoll. Ftit tal-ġimatil u l-kabinett għadu kif approva wkoll strateġija oħra rressaqt fejn tidħol video game industry u l-e-sports. Dik l-istess hija industrija enormi li ħankun qegħdin inniduha minn ġewwa pajjiżna. Għandna industriji ġodda oħrajn fejn jidħol Internet of Things, fejn jidħol l-ispazju. Ġifieri believe it or not, hemm potenzjal enormi fejn jidħol l-ispazju li s'issa ftit pajjiżi bħal l-Amerika u Luxembourg l-iktar li għadhom daħlu fuq u Malta nistgħu nilagħbu part importanti hemmhekk. Ġifieri l-flessibilità li għandna l-intellettwal u l-political will li inti kollok politiċi li jistgħu u jridu jiċċellenġjaw lilhom infushom sabiex indaħlu kunċetti ġodda. Dik tmexxik il-qoddim. Silvio, tarak tikber fil-politika, tarak tixjeħ fil-politika u taħseb hija sal żmien fejn tirtira? Lejn naħseb fil-politika għandu jkun hemm ħampoġġew mod ieħor. L-ewwel net naħseb jien fil-politika tidħol u toħroġ kultant mhux bil-forsi jiddependi minnek, mid-deċiżjoni li tittieħu inti. Però naħseb tkun kuraġġuż biżejjed u b'saħħtek biżejjed li tajt jien dal-perjodu tiegħi li ħanati nalloka u mbagħad inkun qed noħroġ għal diversi fatturi. L-ewwel net aħna l-politiċi wkoll għandna l-ħajja tagħna, wkoll għandna l-familja. Inti fil-politika sfortunatament l-iktar li jibgħatu mal-familja. Il-ħin li t-tetika u jekk verament trid tagħmel il-żmien tiegħek fil-politika effettiv, ma tistax tara li inti ħatqatta ħajtek fil-politika. Xi mbagħad iktar jiġi xi ħaġa bħala job fit-tul, bħala assigurazzjoni inti li tmur u tiħolajx inti jak minn hemm u daqshekk. Politika tkun missjoni li inti tiddedika ħin ċertu enerġija għalija li mbagħad tagħti spazju l-ħadd ieħor ukoll ikompli. Ġifieri mhux ma naħsibx, mhuwiex it-tir tiegħi li nagħmel
nirtira fil-politika ħanejdwek. Onorevoli, grazie ħafna tal-ġejt tiltaqa' miegħi. Lejla napprezz ovvjament li sibtin sabiex tiġi tiltaqa' miegħi hawnhekk. Lejla ndi ftit rigalizzar sabiex nuri apprezzament żgħir lejk naf li l-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva mażwela grazzi għal Berok għalik għandna numru ta' vitamini sabiex dejjem taffront tal-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku kif ukoll bl-akbar konċentrazzjoni. Grazzi għal Made for Meat Sauces għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' sauces li żgur meta tkun qiegħed iddarek mal-familja tabbinhom mal-iktar il-laħam favorit tiegħek. Żgur li ser issib l-iktar wieħed li joqtok kif ukoll grazzi għal Costa Coffee tista' tagħżel li tieħu coffee to go waqt il-ġurnata impenjattiva tiegħek żgur naqa' caffeine boost tgħinek ukoll. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata tajba. Grazzi lilek. Lilkom it-telespettaturi ħana jidilkom sabiex deqpaw hemmhekk ħanqfu għall-waqfa żgħira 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 ta' riklami, però kif niġu lura mbagħad sejrin nilagħbu l-logħba tagħna kontra 30 sekonda bil-maqlub deqpaw hemmhekk.